a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. L-Għodwa tajba. Nilqakom għal-Quddisa tal-lum immexxija minn Monsinjur Hector Sherry, il-Kanċillier tal-Kapitlu tal-Katidral ta' San Pawl fl-Imdina. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. F'isem il-Mulej nilqakom għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Insellem mod speċjali il-morda u l-anzjani fi djarhom u kull min qed isegwina permezz tal-medja soċjali u tal-Television Malta. Ejjew nitlu fina nfusna u nirrealizzaw kemm huwa importanti dan iż-żmien tar-Randan, żmien qaddis u żmien li jqaddes. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw il-misteri qaddisa. Int li l-qajt bimħabba kbira l-indima ta' Pietru, mulej ħnina. Mulej ħnina. Int li wett il-ġenna li l-ħallil niedem fuq is-salib, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li tidħol għalina midinbin quddiem il-Missier, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna tnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. B'tjieba u ħniena mulej, ħares lejn il-qima tal-poplu tiegħek biex aħna li qegħdin inrażnu l-ġisem u niċċaħdu fil-ħtiġijiet tiegħu inqawwu lir-ruħ tagħna bil-frott tal-emejjel tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġona. F'dak iż-żmien il-kelma tal-mulej waslet lil Ġona u qallu: Qum mur Ninwe il-belt il-kbira u x'randrilha li ngħidlek jien. U Ġona qam u mar f'Ninwe kif qallu l-mulej. Issa Ninwe kienet belt kbira għall-aħħar. Trid 3 ijiem biex timxiha. Ġona kif daħal il-belt beda ġurnata mixi, ixandar u jgħid 40 jum ieħor u Ninwe issir ħerba. In-nies ta' Ninwe emmnu f'Alla, nedew sawma u libsu l-xkejjer mill-kbir saż-żgħir. L-aħbar waslen tat-sultan ta' Ninwe u qam minn fuq it-tron tiegħu. Neħħa minn fuq il-mantel tiegħu, inkesa biex kora u ntasab fuq l-irmiet.
u ħarġu jxandru u jgħidu f'Ninwe b'digriet tas-sultan u tal-gbarat tiegħu la nies, la annimali, la bejjem u lanqas merħliet, ħadd m'għandu jduq xejn u la jiraw u lanqas jixorbu l-ilma u jinksew biex kejjer. Kemm il-bnedmin u kemm l-annimali jgħajtu b'qawwa lejn Alla u kull wieħed jerġa' lura minn triqtu l-ħażina u mill-ħsara li jagħmel bidejh. Min jaf jekk Alla jibdilux u jisobbux bih u jdur mill-korla mixawla tiegħu u aħna ma nintilfux. U Alla ra x'għamlu kif reġġaw lura minn triqthom il-ħażina. U Alla raġa' bdielu mid-deni u qal li kien se jagħmlilhom u m'għamlux. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Qalb maqsuma u sobina ma jwarrabix Alla. Qalb maqsuma u sobina ma jwarrabix Alla. Ikollok ħnina minni o Alla fit-tjubitek, fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Ħassinni konni mill-ħtija tiegħi naddafni mid-dnub tiegħi flimkien qalb maqsuma u sobina ma jwarrabix o Alla. Oħloq fija qalb safja o Alla u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn qudiemek, tneħħix minni l-ispirtu għaddejs tiegħek flimkien qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Għax lilek ma jogħġbokx is-sagrifiċċju, noffrilek vittmi maħruqa u ma tilħaqhomx. Is-sagrifiċċju tiegħi o Alla u l-qalb niedma, qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Flimkien qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Erġgħu duru lejja biqlubkom kollha jgħid il-mulej għax jien twajjeb u ħanin. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Meta l-folla tan-nies żdiedet, Ġesu qabad u qal: nisel ħażin huwa dan in-nisel. Irid sinjal. Immebda sinjal ma jingħatalu ħlief is-sinjal ta' Ġona. Għax bħalma Ġona sar sinjal għan-nies ta' Ninwe, hekk isir bin il-bniedem għal dan in-nisel. F'jum il-ħaqq, is-sultana tan-nofsinhar qatt tqum man-nies ta' dan in-nisel u tikkundannahom għax ġiet mitruf tal-art biex tisma' l-erf ta' Salamun. U waraw li hawnhekk hawn min huwa aqwa minn Salamun. F'jum il-ħaqq, in-nies ta' Ninwe qatt iqumu ma' dan in-nisel u jikkundannawh għax huma nnidmu wara l-predikazzjoni ta' Ġona u waraw li hawnhekk hawn min huwa aqwa minn Ġona. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Għandi l-impressjoni li ħafna minna meta nieħdu sehem fil-quddiesa ma nagħtux wisq importanza lil verset ta' qabel l-Evanġelju. Forsi dak il-ħin bejn li nqumu bil-wifqa u nkantaw u bejn li naraw is-saċerdot qed jaqsam biex jaqra l-Vanġelu. Għandna t-tendenza li forsi dal-kliem tant importanti jaħarbinna. Dal-verset ta' qabel il-Vanġelu nqisu bħal muftiħ bħal ċavetta biex tgħinna nifhmu
is-siltiet kollha imħabbra lilna waqt il-liturġija. Illum il-versett ta' qabel l-Evanġelju kien dan mill-profeta Ġoell: erġgħu duru lejja biqlubkom kollha, jgħid il-mulej, għax jiena twajjeb u ħanin. Hawnhekk f'dal versett għandna il-qofol ta' x'inhuwa ir-randan. Dan iż-żmien qaddis u li jqaddes li bdejna 8 ilu f'ras ir-randan l-erba' tal-Irmiet. Hawnhekk għandna mela il-qofol ta' x'inhuwa r-randan: erġgħu duru lejja biqlubkom kollha għax jien twajjeb u ħanin. Kemm jiġrina li kultant aħna nagħmlu reżistenza għal dak li l-mulej ikun qed jitlob minna. U fil-fatt intbaħna wkoll kif in-nies fi żmien Ġesu fis-silta tal-Evanġelu imħabbra lilna issa, in-nies kienu qegħdin jirreżistu, ma jridux jilqgħu l-aħbar, f'kuntrast man-nies ta' Ninwe fi żmien il-profeta Ġona. In-nies ta' Ninwe wara li semgħu il-Ġona nidmu, għamlu penitenza, konvertew. U l-istess hemm kuntrast ma' din is-sultana tan-nofsinhar li ġiet minn x'imkien jew l-Etjopja min jgħid jew mill-Yemen ivvjaġġat biex tisma' l-erf ta' Salamun. U din laqgħet dak li Salamun fl-erf tiegħu rid jgħidilha. Ejjew aħna matul dan iż-żmien tar-randana nagħmlu minn kollox biex nilqgħu l-aħbar it-tajba li l-mulej waslilna. Inti staqsi lilek innifsek imma il-mulej x'irid minni f'dan ir-randan. Il-mulej żgur irid xi ħaġa partikolari minnek. Irrifletti. Sib ħin ieqaf fil-kwiet u rrifletti u staqsi lilek innifsek. Imma l-mulej x'irid minni, fiex iridni nikkonverti. Kif nista' nersaq aktar lejn il-mulej matul dan ir-randan? Biex dan ir-randan ma jkunx ġie għal xejn, u nkunu tlifna okkażjoni oħra, grazzja oħra. U anki s-salm li tlabna llum ikompli jdaħħalna f'dan l-ispirtu. Ikollok nina minni u Alla fit-tjubitek. Aħsinni konni mill-ktija tiegħi. Oħloq fija qalb safja u spiritu qawwi ġeddet fija. Ejjew bl-għajnuna tal-mulej bil-grazzja li jagħtina nersqu lejh. Ejjew inħalluh ikellimna permezz tas-siltiet li nisimgħu, permezz tat-talbiet tal-quddiesa u tal-pieħor u devozzjonijiet li aħna nagħmlu matul dan iż-żmien. Ejjew intennu il-kliem tal-versett ta' qabel l-Evanġelju u nagħmluh tagħna. Ejjew nilqgħu din l-istedina: erġgħu duru lejja biqlubkom kollha għax jien twajjeb u ħanin. Dil-kelma tinsix hi għalik ukoll. Ħuti eżiż fir-randan Alla jistedinna biex induru lejh b'qalb niedma għax hu ħanin u twajjeb ma' kull min isejjaħlu. Nerfgħu lejh dawn it-talbiet tagħna filwaqt li nitolbuh bl-umiltà u ngħidulu: mulej ismana, mulej ismana. Nitolbu għall-Knisja biex qatt ma tieqaf tikkonverti għall-Evanġelju. Nitolbu mulej ismana. Nitolbu għall-politiċi fid-dinja kollha biex iħossu l-bżonn li jwarbu kull tentazzjoni ta' qawwa u gburija u supervja u jikkonvertu tas-sew bl-għajnuna tal-kelma li għandha tmexxi l-għażliet tagħhom. Nitolbu mulej ismana. Għal min jgħix fid-dnub u huwa skjav tal-ħażen biex jifhem li l-qawwa ta' Kristu tista' tirbaħ u tbiddlu fi bniedem ġdid. Nitolbu mulej ismana. Nitolbu għal komunitajiet insara kollha imxerda madwar id-dinja biex il-kol kemm aħna nagħtu xhieda ta' komunità umli li tikkonverti bis-smigħ tal-kelma tiegħek
u b'impenn li jaqbel magħha nitolbu Mulej, ismana. Ftakar Mulej fl-imħabba u tjiba tiegħek għax il-ħnina tiegħek jibla tarf. Eħles il-poplu tiegħek minn kull ħażen u għatih qalb niedma f'dan iż-żmien ta' grazzja bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mill-frott li inti tajtna Mulej aħna ġibna dawn l-offerti biex nikkonsagrawhom lill-ismek. Bħalma int tibdilhom għalina f'sagrament, hekk ukoll għamel li jkunu għalina ta' fejqan għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew li nroddulek ħajr, mulej missier qaddis, għaliex int kollok tjieba u ħniena u ma tedix tħeġġiġna għal ħajja aħjar. Twedna bla qiegħda il-maħfra tiegħek u tistieden il-midinbin biex jafdaw biss fil-tjieba tiegħek. Int ma tbijekx minna għalkemm ksirna kemm il-darba l-patt tagħna miegħek. Iżda bibnek Ġesu Kristu Sidna int irbat miegħek il-bnedmin kollha b'rabtek qawwija li xejn ma jista' jħollha. U issa li tajdan iż-żmien ta' grazzja u rikonċiljazzjoni lill-poplu tiegħek u jdur lejk, għatih il-ħajja mill-ġdid fi Kristu, bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li bla qiegħda jissawwa fina, ħajkun ta' servizz għall bnedmin kollha. Għalhekk mistaġbin dan l-emil tiegħek ta' ħniena, inroddulek ħajr u nsieħbu t-tifħir tagħna ma' dak tal-qtajja kollha tas-sema biex infaħru l-qawwa ta' mħabbtek u nxandru l-ferħ tagħna għas-salvazzjoni li ksibna aħna u ngħidu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem.
id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Salvana Ento, Salvatur tad-dinja, fis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li neħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu, it-talba tal-aħwa u li l-istess Missier. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina illum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha slim u l-għaqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew li nistaqrbnu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisti meħtijieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija il-ħarsin u l-fejqana ta' ruħu ta' ġismi. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnub tad-dinja, ħenjin dawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Int qatt ma tieqaf titmana o Alla bil-kelma u bis-sagramenti tiegħek. Għamel nitolbuk li dan l-ikel qaddis li tagħtina iġibilna il-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Naslu fit-tmiem il-qudiesa mmexxija minn Monsinjur Hector Xerri. Infakrukom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-inaqadtu magħna. Il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Il-Kummissjoni Ġustizzja u Paċi għal dal-aħħar sena u nofs ħadmet fuq dan rapport li jismu The Ejja Culture. Bih provajna nifhmu ftit iktar x'inhuma l-fatturi soċjoekonomiċi, legali, politiċi li waslu għal sitwazzjoni fejn numru ta' imwiet u numru ta' inċidenti jsiru ta' kull sena fuq siti ta' kostruzzjoni. Fil-fatt bejn l-2019 u l-2022 kellna 25 ħaddiem li tilfu ħajjithom fuq is-siti ta' kostruzzjoni. Tkellimna ma' il-fuq minn 40 ħaddiem, kontrattur, professjonisti biex wasalna għal numru ta' rakkomandazzjonijiet fuq kif nistgħu aħna ntejbu s-sitwazzjoni ta' sigurtà fuq dawn is-siti ta' kostruzzjoni. Fosthom insemmu sitwazzjoni tal-ħaddiema barranin, dawn issa huma l-fuq minn 50% tal-ħaddiema totali f'dan is-settur. U dawn jaffaċċaw numru ta' sitwazzjonijiet partikolari, il-biża li tilfu xogħolhom, il-biża li jekk jiġri dan jkunu deportati. Allura jinsabu fil-qiegħ jisu tal-piramida ta' prekarjetà. Allura hemm bżonn nempowerjahom, hemm bżonn nagħtuhom iktar drittijiet, hemm bżonn nirrevedu anke ċertu liġijiet li waslu biex dawn il-ħaddiema jgħixu fil-biża u minħabba li jgħixu fil-biża ma jrisqux quddiem l-awtoritajiet kompetenti l-ilmenti tagħhom meta tinkiser il-liġi tal-Health and Safety. Kommissjoni Ġustizzja u Paċi, entità tal-Knisja f'Malta, għamlet dan l-istudju li hu studju importanti ħafna għaliex imiss anki realtà
li għexna u qed ngħixu f'Malta, fis-soċjetà Maltija. U għalhekk dan l-istudju qed tindirizza anki dan id-dnub soċjali, anki tmexxi l qudiem dawk il-valuri importanti li aħna nsibu fl-Evanġelju, anki l-valuri tal-ġustizzja, tal-kompassjoni, tar-rispett lejn il-ħajja u d-dinjità ta' kull bniedem. U kontribut li qed tagħti l-Knisja f'Malta, anki l-soċjetà Maltija kollha, u t-tama tagħna huwa li dal-kontribut iservi biex aħna anki nimxu anki ma' rakkomandazzjonijiet li qed jagħmel dan l-istudju dejjem biex intejbu il-ħajja fis-soċjetà Maltija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Alla tagħna isma' talb tagħna, eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna. Eħlisna minn nar tal-infern, ħulġena l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsedraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja, meta sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta sidna Ġesu Kristu tela is-sema. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni.
Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma nafru l-menuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella is-sema bir-ruħu bil-ġisem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna, bħalma nafru l-minu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna, bħalma nafru l-minu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin,
issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnatu li teva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, u rina wara dan it-turufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn deni. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erwieħ tal-purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu ma fis-sliem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu wilqat talb tagħna. Kristu wilqat talb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mega taqdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Togi ta' David. Itlob għalina. Togi ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina.
farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisna mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla tneħħi d-nubit tad-dinja, Għaftilom nittolbuk mulej, ħaruf talla tneħħi d-nubit tad-dinja, nismana nittolbuk mulej, ħaruf talla tneħħi d-nubit tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Malla, xikun jisqinna dak li wedna Kristu, għati l-inna għaddeja tijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża dejjem verġni nkunu meħlusa midwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int li l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba li San Giuseppe, slima lik ħarris tal-feddej u warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppe kun int missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu għalina. Nitolbu. O Alla, f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbierek Alla, Kun imbierek imbierek Alla. l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira u Malla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Ġusepp Arus Kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.